Juventus Club vera mor bil-Kirkara, Torino xejn, Juventus wieħed. Għana ma nar il-timi hawnhekk, tim ir-riżultat wasal, erġajna, rajna naħseb fl-opinjoni tiegħi prestazzjoni diżappuntanti, però r-riżultat wasal. Kif tikkummenta ġenerali llum inti? Le, bħala futbol, naraħ kien bħala roba kien ukoll bilanċata ħafna. Qed tifhem, jiġifieri t-tnejn dija derbi, l-aħħar mill-aħħar jiġifieri t-tnejn ħarġu biex jirpu. Qed tifhem, bħala futbol Juventus kienu aħjar. Kien hemm ħafna żbalji bħala passes u dawn l-affarijiet. Nixtieq nara iktar Juventus iktar tikkonkludi u tkun iktar kattiva bħala lok. Ekk ikolli nsaqsik play li spikka li għadek kemm semmejt li kien hemm ħafna żbalji bħala passes u hekk, però dak il-play li spikka. Min huwa għalik illum? Għall-żbalji? Le, spikka pożittiv issa. Mela, bħala pożittività jien rajt il-David kien ħafna soldu fid-difiża. Bħala persuna li ma tantx ħaratni kien mekkini u anke rabju f'ħin minnu. Kien daqsxejn mitlufin. Kien mitlufin, qed tifhem. Bħala plejer li ovvjament nara li huwa ta' Juventus huwa Locatelli li qed jaqgħad id-difiża mal-attakk u llum il-ġurnata u llum Skurja kien plejer tajjeb fil-għarġ ukoll. Chiesa mhux qed jilgħab postu, jiġifieri imma bħalissa għandna nuqqas ta' żewġ pies importanti li huma Morata u Dybala li huma nesin. Jiġifieri ma bħalissa nixtieq nara iktar kattiverja fit-tim, qed tifhem hemm ħafna żbalji x'inhu biex nikkonkludu għall-asta tifhem hemm naħa żbalji. Jista' jkun li maħniex qegħdin impoġġu l-strikers tagħna f'pożizzjoni li jikkonkludu u naqqad il-mistoqsija ma' mistoqsija oħra dwar kien x'taħseb fuq inti llum ma tantx kellu servizz rajtu jien. Ifhem, l-attakkant irid ikollu persuna li jitma', qed tifhem li aħna bħalissa ma tantx għandna. Qed tifhem, jiġifieri fl-andament ta' dis-sitwazzjoni rridu naraw kif noħolqu l-logħb bli għandna. Qed tifhem, jiġifieri aħna rajna l-logħba ta' Chelsea, jiġifieri kellna l-Bernardeschi u l-Chiesa attakkanti, qed tifhem, u l-Baħma. Qed tifhem, illum ħareġ Chiesa attakkant, Bernardeschi kien fil-midfield jiġifieri f'postu. Bli għandna rridu nilagħbu għalissa. Eżatt. Ħanġa ġeħġa l-ħar mistoqsija, xrata tagħti mhux il-lejla lit-tim, l-istaġun s'issa. Jiena naħseb li 5. Ġuni għaliex? Għax naħseb bej it-tluq ta' Ronaldo għandhom nuqqas ta' ħalli teffet minn tal. Qed tifhem fuq il-plejers, qed tifhem. Bej kien hemm naqa' kif taqbad tgħid fid-diligenza minħabba l-plejers, hemm naqa' problemi finanzjarji jiġifieri kollox jaffettwa. Grazzi ħafna Timmy, grazzi għal ġej segwi l-logħa hawnhekk illejla, grazzi intom tal-eżegwejtu. Grazzi.